Fid-diskors tiegħu fit-tmiem il-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li biex Malta tkun Maltija Ewropea u globali hemm bżonn li Malta tkun l-art tal-innovazzjoni. F'kummenti li tal il-One News, l-ekonomista Lino Spiteri stqar li l-innovazzjoni hija neċessarja biex l-ekonomija ta' pajjiżna tmur il quddiem. Id-diskors tiegħu Joseph Muscat kien qiegħed iħares il quddiem mod li jittama li hu differenti milli ħarsu oħrajn. U kien differenti. Aħna għandna tendenza li neqgħu biss fuq dak li qed jiġri u nippjunaw għall-futur imma skont il-mudell attwali tal-qed jiġri. Mentri hu qed iħares lejn il-ħtieġa u hija ħtieġa illi nħarsu lejn aspetti ġodda ta' x'sa nippruvaw nagħmlu għal ġej. L-ekonomista Lino Spiteri fisser kif il-qofol tad-diskors tal-Prim Ministru kien illi Malta hija miftuħa l-investiment minn kull imkien li huwa neċessarju biex l-ekonomija tagħna tkompli tavvanza. Il-Malta Enterprise toħroġ u qiegħda toħroġ naħseb jiena biex iġġib interess mhux sempliċement mill-Unjoni Ewropea imma mill-qbija tad-dinja. Naħseb dak kien il-qofol tal-messaġġ tal-Prim Ministru. Fid-diskors tal-ħadd li għadda l-Prim Ministru sostna li l-Gvern ma jibżax mill-investiment barrani u saħaq li għall-kuntrarju ta' min qed jipprova jgerrex lill-investituri barranin, il-Gvern huwa miftuħ għall-investiment minn kull imkien u lest li jaħdem ma' kull min irid jaħdem ma' pajjiżna. Jekk tiġi t-tieni l-akbar ekonomija fid-dinja u tgħidlek li lesti li jinvestu miegħek fil-qasam tal-enerġija, ma tibżax. Iżda tagħmel kuraġġ għax dik hija opportunità. Iva, tmur tiġi l-airport ma biex tilqaħħom u mhux biex tkeċċihom lil hemm. Dik hija d-differenza fil-mentalità bejn min jibża u jħares mal-art u min jerfa' ħarstu kuraġġ u jħares il-qudiem. Il-Prim Ministru fisser kif l-investiment barrani huwa parti mis-soluzzjoni u mhux mill-problema. Iżda enfasizzaw wkoll l-importanza li l-Maltin ikunu jistgħu jaħdmu f'Malta. Fost l-oħrajn, il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar il-ħtieġa li tinqata' l-burokrazija żejda biex is-self-employed iż-żgħir ikun jista' jaħdem. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqar li din hija l-attitudni pożittiva li għandna bżonn sabiex lil uliedna inħallulhom Malta illi tassew tkun l-aqwa fl-Ewropa.